Għatħsib tal-li ċitta damma Maltija għanda toma etjeb, ċitkun taf kien fiħta dam bot polpa? L-istaġun tal-asir ta' tadam beda u Magro Brothers qed jistednukom sabiex iżżuruna. Ser jingħataw kol rigal ta' tifkira. Għal aktar dettalji ċempel fuq freephone 8007-5533. Moltatransfer.com ħabru servizz regolari f'diversi ħinijiet kuljum permezz ta' vetturi moderni bel-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u ċirkewwa u viċeversa. Ibbukkja l-vjaġġi online u ssibna dejjem pronti biex naqduk. Barron Holiday Homes are designed with distinctive features combined with all modern amenities, giving you full comfort in a superior yet rustic environment. A Barron Holiday Home is not just a house, it's a living experience. UDS, bibien ta' garaxis residenziali u industriali ta' kwalità, bażla vasta ta' disinni u kuluri e disinjati għal bżonnijiet tal-klient. Servizz eccellenti ta' after sales ipoġġi l-UDS fuq qudiemnet flap and over garage doors. Ġurnata tajba tiddependi mill-lejl ta' qabilha. Immitra salus fassal biex joħloq sitwazzjoni ta' mistrieħ totali tal-ġisem u tal-moħħ waqt l-irqad. Dan permezz ta' materjal u metodi ġodda. Skopri terapija Salus. Scegli Salus Bed, i materassi della salute. Jienu tal-mer ġabdejn għanduru ta' fux. Mel imlew bil-prodotti mer. U tinsewx il-provista sugu? Mer. Garanzija ta' kwalità. Ristoranti Arcella fuq ir-rieħ tal-menqa f'Marsal Forn. Ristorant li jispeċjalizza fi platti ta' ħut fresk u bnin, servut f'atmosfera familjari, unika u ta' seħer. Ristoranti Arcella Marsal Forn, ir-ristorant fejn l-ikel isir esperjenza. Tista' tgħidli my wine x'inhi? Hija għażla ta' nbejjed ta' produtturi differenti. Minn pajjiż wieħed? Mid-dinja kollha. Biex tixtri fixkun minn my wine. Trid tiżbarġew hekk jew? Prezzijiet varji, però dejjem garanzija ta' kwalità. Qed tikkonvinċini imma ma nafx ikkuxint jew l-inbit. Jien naħseb li tnej Xavier. L-għażla għandha tkun mis-selezzjoni tal-inbejjed My Wine. My Wine, the world's culture in a glass. Sejl għan JB Stores fuq ħwejjeġ għall-familja kollha, offerti ġodda kuljum fuq affarijiet tad-dar tiegħek. Ejja u franka l-flus, JB Stores, garanzija ta' kwalità, miftuħin il-ġurnata kollha. Għawda xillum qed jiġu mwassalilkom minn Three Hills Brand, Gozo Channel, Tamena Agri, FXB, Baron Group, Attard & Co, Upward Door Systems, Gozo Arts Furnishings Limited, Emirates, Eco Audesh u Ta French Restaurant. Tistima tagħna llum qegħdin inwasstuwilkom minn ġolin ħawi tal-port tal-Imġar, il-bib ta' Għawdex. Matul dan is-sajf, il-port laqa' fih bosta viżitaturi illi ddeċidew li qattgħu l-btala tagħhom tas-sajf ġewwa gżiritna. Għall-ewwel darba fl-istorja ta' din il-gżira aħna għexna esperjenza ġdida fejn rajna vapur kbir tal-passiġġieri li waqaf hawnhekk sabiex jiżbarka madwar 2000 viżitatur. Thank you.
Sforzi sabiex cruise liners inkludu l-lawdex fuq ir-rotta tagħhom issa ilhom għaddejjin għal diversi snin. Ftit-ftit, is-seħer tal-gżira, flimkien mal-perswazzjoni tal-operaturi u l-aġenti bdew iħallu l-frott tagħhom. Vapuri ikbar minn dawk li aħna mdorrija naraw sal-lum, qegħdin jagħmlu waqfa ta' ġurnata ġewwa Għawdex. It-tnejn 9 ta' Wissu kien jum memorabbli għaliex ix-xena li infirxet tal-port tal-imġar u l-fligu ta' Kemuna issebħet vapur gigantesk, l-MV Nurdam tal-Holland America Line. Għall-ewwel darba stajna naraw bajnejna x'kienet tfisser il-miġja ta' kważi 2000 turist f'temp ta' ftit sigħat. Ivan Mifsud ilu is-snin joħlom li jara dan kollu jseħħ, huwa emmen f'Għawdex u matul dawn l-aħħar snin irnexxielu jikkonvinċi lill-att ta' operaturi sabiex jesperjenzaw is-seħer tal-gżira ta' Calypso. Illum kienet ġurnata ta' soddisfazzjon kbir għalija għax qatt ma b'sart li kont se nara din il-ġurnata u biex wieħed ikun organizza excursions għal iżjed minn 600 persuna f'Għawdex fl-istess ħin huwa challenge kbir ma wieħed li rnexxielna sew. Barra minn hekk illum rajt naħseb iżjed minn 1500 passenger li niżlu Għawdex u minn tela fuq il-hop on hop off, minn mar bit-taxi, minn mar bit-shuttle, minn mar għal-rasu, bil-mixi. Kulħadd donnu niżel mill-vapur u il-feedback li qed nara mill-nies in ġenerali huwa pożittiv ħafna. U allura bis-saħħa ta' din il-call tal-lum inħossni fiduċuż ħafna li nkun nista' nagħmel marketing iżjed għal Għawdex u nispera li nibdew naraw iżjed u iżjed calls out. Nixtieq nagħti wkoll li din kienet l-14 il-call li ħandiljajna u hekk Għawdex u waħda wara l-oħra dejjem l-istess suċċess li kenna mill-bidunet u dan dejjem grazzi għal support li għandna mill-Ministeru tat-Turizmu, mill-Ministeru għal-Għawdex, mill-GTA, mill-Transport Malta u n-nies kollha li jaħdmu wara l-kwinti. L-MV Nurdam mhuwiex vapur ġdid għal Malta. Kienu diversi l-okkażjonijiet li matulhom sebaħ il-port il-kbir b'waqfiet turistiċi. U wieħed mill-vapuri hekk imsejħa Kbar li ta' kull sena jġibu fostna eluf ta' turisti barranin. Il-waqfa f'Għawdex kienet l-ewwel minn dan il-vapur lussus li ilu mibni 4 snin biss. Bħala il-programm reġjonali ta' Għawdex fuq l-istazzjon nazzjonali, konna mistiedna biex inżuruh kif għamlet il-Ministru għal-Għawdex l-Onorevoli Giovanna De Bono li ħadmet sabiex din l-opportunità ma tiġix mitlufa. Waqt il-waqfa ġewwa Għawdex, mal-2000 barrani setgħu jiskopru l-ġmir naturali ta' postijiet Padwejra, ir-Ramla, ix-Xlendi u Marsa l-Forn. Żaru lit-tempji tal-ġigantija u ċ-ċittadella fil-Belt Victoria. Oħrajn għattgħu sigħat ta' rilassament fil-Blu Lagun ġewwa Kemuna. Oħrajn għażlu li jgħixu l-esperjenza għawċija. Taħlita ta' drawiet b'toma ta' agroturizmu li tant nixtiequ li jkompli jix-xettel ġewwa din il-gżira. Wa definitivament li l-aspett agroturistiku għawċi il-potenzjal tiegħu ħareġ fiċ-ċar illum. Għax mill-esperjenza li kelli jiġifieri apprezzaw ħafna l-aspett uniku biex ngħid hekk huwa differenti minn ta' bnadi oħra li joffri Għawdex. Għawdex huwa uniku fil-kampanja tiegħu fil-metodi li nużaw fil-ħajja tiegħu biex ngħid hekk. U l-agroturizmu joffri l-ħajja għawċija kif inhi. U f'dawn l-erba' sigħat irnexxielu naħseb nuru lil dawn it-turisti x'joffri Għawdex għalmenu fuq, però apprezzaw ħafna. Ġew Spiteri kompla jispjegalna li dawn it-turisti li żaruna permezz tal-waqfa tal-MV Nurdam setgħu jesperjenzaw il-ħajja sempliċi u rurali ta' Għawdex. Oġobhom li kel bnin u sustanzjuż.